What a lovely thing she was. Standing as high in the water as one of your skyscrapers. Is-sena 1980 Malta irnexxiela tiġbed leha produzzjoni internazzjonali qawwija. Il-film spettakolari Raise the Titanic. Il-film b'nefqa multimiljonarja ta' Jeremy James kien adattazzjoni ta' novella li tgħid l-istorja ta' missjoni biex jittella t-Titanic mill-Oċean Atlantiku. Għaliex ġo fih kien hemm materjal illi jiswa ħafna flus. Għal-film sar mudell tal-vapur Titanic, mudell li fit-tmeninijiet kien swilhom 3 miljun sterlina. Iżda l-film kien flob kbir fiċ-ċinema u l-kumpanija ma tatx każ dan il-mudell u ħadd ieħor ma rid jużah għaliex ħasbu li jġib ix-xorti ħażina. Għalhekk il-mudell ġie traskurat u tħalla mitluq f'pajjiżna. Turisti u kollezzjonisti jieħdu partijiet minnu biex issa spiċċa sar munzel ħaddit imsaddat. Esperti tal-films f'pajjiżna saħqu li dan il-każ għadna nitalmu minnu u ma nħalluhx jirrepeti ruħu fejn jintilef potenzjal ta' attrazzjoni turistika eċċellenti. Intant dawk kollha li s-sibt filgħaxija ser imorru jieklu f'ristorant partikolari tal-lukanda f'San Ġiljan ser ikunu jistgħu jgħixu biċċa mill-ġrajja tat-Titanic. Mhux ta' traġedja, iżda tal-aħħar ikla abbord il-vapur majestus. Tkellimna ma' xef li ħareġ b'din l-idea. Biex infakru u iktar napprezzaw l-standards li kien hemm dak iż-żmien. Kien hemm standards kbar, il-menju kien konsultat minn xef kbir, Escoffier, huwa xef kbir Franċiż li kiteb il-ktieb li hija speċi tal-bibja tal-kċina l-repertwar jismu. Ikla b'5 platti li tinkludi canapés, oyster vignettes, cream of barley u salamun. Bħala platt prinċipali mbagħad għażla bejn fillet jew dak magħruf bħala Tree of Titanic, ħaruf, papra u laħam. Għalkemm li twistajnihom xi ftit biex naġavolaw id-diners tal-lum il-ġurnata, xorta użajna il-metodi u tip ta' cuttings fil-ħaxix u fil-laħam li kienu jużaw dak il-laħam.